E kif matul tmiem din il-ġimgħa pajjiżna jiċċelebra l-Karnival, l-aħħar preparamenti għaddejjin bla wafqien għal dan l-avveniment li jkun mistenni minn bosta. It-tnejn filgħaxija, il-kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Borg żar diversi mħażen tal-karrijiet tal-Karnival fejn tkellem mad-dilettanti preżenti u anki dawk li jieħdu ħsieb il-kumpaniji ta' sfin. Huma esprimew miegħu kif dan huwa delizzju għal qalbhom ferm u x-xogħol ikun ilu għaddej matul is-sena kollha bidejat mill-aktar uniċi. Spikka l-fatt li diversi karrijiet jinkludu personaġġi diversi anki internazzjonali fost kuluri u arti Maltija li tispikka f'kull karru. F'kummenti ma' Net News il-kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Borg qal li l-Karnival huwa appuntament importanti, speċjalment fejn tidħol il-kultura u l-arti f'pajjiżna u qal ukoll li l-Partit Nazzjonalista ser ikompli imbotta politika li tgħin lil dawn l-artisti b'modi differenti fejn fost l-oħrajn illi jkollhom spazju meħtieġ fejn ikunu jistgħu jaħdmu matul is-sena u li tingħata wkoll assistenza b'saħħitha fejn jidħlu fondi Ewropej u governattivi. Rajna it-talent lokali li għandna f'pajjiżna u rajna l-ħidma tagħhom effettiva li ma ssirx biss matul dal-aħħar ġimgħat imma ssir matul is-sena kollha għaliex il-ħidma tagħhom biex jasal dar riżultat finali. Ovvjament irid iż-żmien, irid id-dedikazzjoni, irid il-volontarjat u rrid lajnuna minn kulħadd. U għalhekk importanti li anke aħna bħala politiċi niftakru f'dawn l-aspetti kulturali ta' pajjiżna u nagħtu l-appoġġ u s-sosten kollu biex jibqgħu għaddejjin għax dan qed jagħtu spettaklu lill-poplu Malti Wawċi kollu u hawnhekk għandna delizzju illi ilu ġej żmien twil u rridu naraw li aħna nissalvagwardjawh billi nagħtuhom l-appoġġ u s-sosten sabiex ikunu parti mill-viżjoni tagħna. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li l-Karnival huwa importanti wkoll għal pakkett turistiku ta' pajjiżna u għalhekk il-Karnival ser jibqa' priorità għall Partit Nazzjonalista. Għal din iż-żjara l-kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Borg kien akkumpanjat mix-Shadow Ministers Charles Azzopardi, Ġuli Zara u Graziella Gallia. Din is-sena l-Karnival ser isir mit-13 sa 17 ta' frar b'ċelebrazzjonijiet kbar anki fil-Gżira Ewxija.